X'inhuma l-prijoritajiet tiegħek? Din kienet it-tema tal-laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika dwar il-fondi Ewropej bejn sena 2014 u sena 2020 illi saret f'dar il-Mediterran għall-konferenzi l-Belt Valletta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza Ewropea 2017 u Fondi Ewropej Ian Borg qal li permezz ta' din konsultazzjoni pubblika pajjiżna se jkun jista' jisfrutta bl-aħjar mod il-perjodu ta' programmazzjoni li jmiss tal-fondi strutturali u ta' investiment Ewropew. Daw wara li l-ewwel abbozz tad-dokument ġie ppreżentat lill-imsieħba soċjali fl-laqgħa speċjali tal-MCSD nhar it-tnejn li għadda. Is-Segretarju Parlamentari Borg sostna li Malta se tkun qed tiffoka fuq il-prijoritajiet li ġew mnisla fl-istħarriġ annwali dwar it-tkabbir fil-Kummissjoni Ewropea enfasizzat li biex il-Gvern jassigura l-effiċjenza fl-infiq għandu jżomm f'moħħu tkabbir ekonomiku. Id-dokument jippreżenta 3 prijoritajiet ta' finanzjament tal-Malta. Daw jinkludu trawim tal-kompetittività permezz tal-innovazzjoni u l-ħolqien ta' ambjent kummerċjali pożittiv, sosten lill-ekonomija biex tkun favur l-ambjent u ħolqien ta' opportunitajiet permezz ta' investiment fil-kapital uman u t-titjib tas-saħħa. Ian Borg semma kif l-aħħar snin Malta waqgħet lura fil-għan tagħha li tilħaq il-miri ewlenin tal-Istrateġija Ewropea 2020. Kompla jgħid li wara li l-proċess ta' konsultazzjoni jkun konkluż, il-Gvern ser jara li ssir valutazzjoni dettaljata tas sottomissjonijiet kollha u dawk rilevanti jiġu integrati fid-dokument iffinalizzat li għandu jerġa' jitla' fil-Kabinett biex wara l-approvazzjoni tiegħu ikun jista' jiġi ppreżentat lill-Kummissjoni Ewropea għal aktar diskussjoni.